Il-proġett pilota tas separazzjoni ta' skart organiku fid-djar se jinfirex fuq livell nazzjonali minn Settembru li ġej. Dan kien ikkonfermat waqt żjara lil membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli kellha fil-faċilitajiet tal-Wejser fil-Matab, illi matula qalet li s-separazzjoni ta' skart organiku jista' jikkontribwixxi b'mod sostanzjali biex tiżdied ir-rata ta' skart li jiġi riċiklat. Li jekk nibdew nisseparaw l-iskart organiku b'mod li verament jagħmel sens, nistgħu ngħinu wkoll biex anki nibboostjaw it-targets ta' riċiklaġġ u l-persentaġġ ta' riċiklaġġ fil-djar u fil-lokalitajiet tagħna. Bħalissa l-iskart organiku jammonta l-madwar 50% tal-Borża Sewda. Skont l-aktar statistika riċenti maħruġa mill-Eurostat, ir-rata ta' skart li ġie riċiklat fl-2016 tammonta l-7% tal-iskart kollu li ġie ġenerat. Miriam Dalli qalet li dan juri kif pajjiżna għadu ferm il-bogħod milli jilħaq il-miri stabbiliti biex sal-2035 inkunu qed nirriċiklaw 65% tal-iskart, xi ħaġa li dwarha tkellem ukoll il-plant engineer Nathan Gatt. Kif tafu Malta żgħira għandna problema ta' spazju fil-landfill, bażikament jekk il-general public ma jisseparax ħajkun ħafna iktar rejects ħan nispiċċaw nitfgħu iktar minn dal-materjal u l-iskart fil-landfill mingħajr ma nużawh għal użu reusable material bażikament. Referenza l-impjanti li jipproduċi l-enerġija mill-iskart u li se jkun qiegħed jitwaqqaf fil-faċilità tal-Wejser fil-Matab, Dalli qalet li dan il-proċess huwa importanti imma għandu jkun komplementari għar-riċiklaġġ. Fl-istess waqt spjegat li jeżisti materjal bħal pereżempju l-plastik li jista' jiġi riċiklat għal ammont ta' drabi biss. Fi frar il-Ministru għall-Ambjent José Herrera ħabbar il-pjan sabiex jiġi installat impjant fil-faċilità tal-Matab illi huwa mistenni jkun lest sal-2023 u jibda jipproċessa 114,000 tunellata ta' skart ta' kull sena li jinbidel f'enerġija. Dalli spjegat ukoll li kien hemm żviluppi fit-teknoloġija ta' dawn l-impjanti kemm ambjentali kif ukoll bħala effiċjenza.